Il-Prim Ministru Joseph Muscat għandu jieħu azzjoni għaliex kull ġurnata li tgħaddi tfisser biss iżjed ħsara fil-konfront ta' pajjiżna. Adrian Delia kien qed jikkummenta dwar sensiela ta' stejjer iżvelati minn grupp ta' ġurnalisti internazzjonali bħala parti mill-proġett Forbidden Stories. Fost l-oħrajn huma kixfu informazzjoni ġdida dwar l-eqreb nies tal-Prim Ministru, fosthom il-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff Keith Schembri. Kull ġurnata li tgħaddi l-Gvern mhux qed jieħu deċiżjonijiet li nies illi qegħdin madwaru illi huma imtebbajn ejja ngħidu għalissa. Imtebbajn b'allegazzjonijiet lil Malta issa mhux lil partit jew lil Gvern qed jagħmlu l-ħsara. Hemm bżonn il-Gvern tagħna juri li kapaċi u stess jagħmel ix-xogħol li għandu jsir Malta biex innatfu reputazzjoni tagħna. Il-kummenti ta' Adrian Delia jaslu l-għada li l-Prim Ministru Joseph Muscat ħarab milli jwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar dan. Taf ta' min hu fl-imsettur topra dil-kumpanija? Jien fil-diskussjoni kollha u fil-dak kollu li qed jintqal fil-kuntest tal-Daphne Project, la darba hemm investigazzjonijiet uħut minnhom mitlubin minni, uħut minnhom mitlubin minn deputati tal-oppożizzjoni, naħseb inkun responsabbli jekk nippreġudika dawn l-investigazzjonijiet bi statement jew ieħor. Il-każ qala huma mhux ma ħarġitx mid-Daphne Project u qal li kien hemm link bejn u qal li kien partner business manager mhux qed nippreġudika l-ebda investigazzjoni jekk qala hu stess. Dak hija interpretazzjoni tiegħek jekk tippreġudika xew le. Do you know who the UBO of 17 Black is? Ħanerġa' nirrepeti t-tweġiba li qed qabel. Ħanerġa' nirrepeti t-tweġiba li qed qabel illi min ħanagħmel l-ebda statement li preġudika l-investigazzjonijiet li għaddejjin. Surely at least you must have asked Keith Schembri for an explanation as to who 17 Black belongs to. Jien naħseb dawn il-mistoqsijiet u dawn il-fatti qegħdin jiġu investigati. Min-naħa tiegħu il-Ministru Chris Cardona, akkużat mill-ġurnalisti internazzjonali li ltaqa' mal-akkużati tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, akkuża lill-istess ġurnalisti illi wettqu frame-up fil-konfront tiegħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia wissa li pajjiżi oħra lesti biex jaħtfu kull opportunità u jagħmlu ħsara lil pajjiżna u għalhekk li l-Prim Ministru jrid jaġixxi biex jipprevjeni li din il-ħsara tħalli effett negattiv fuq il-futur ta' wliedna.